Binti jixir ila li tgħix, se nagħmel minn kollox biex inżomm lil binti ħajja. Ma tistax tara li l-binti jiena għad skaftu ta' flus nisfina jiena. Ma nistax. Tifla li ta' 26 sena, tiżen 35 kilo, percentax ta' function tal-pulmun huwa 25% li qiegħda tidditorja. Appell imqanqal minn Edwin Vella, missier tfajla ta' 26 sena li tbati mill-kundizzjoni ta' cystic fibrosis. Vella qed jitlob lill-Gvern sabiex bintu tkun provduta b'mediċina approvata mill-Unjoni Ewropea li tista' issalvala ħajjitha. Il-professur jieħu ħsieb li l-Mendi kien ċar kristall fi kliemu. Jekk mista tieħu daw il-pinnoli, it-tifla ħad tmut. ċar kristall kien, it-tifla ħad tmut. Quddiem it-tifla qalli. Illum m'għadhomx joqogħdu jomodu jieħlef. It-tifla tmut. Allura ngħid isma' xi tieni. Ftit tal-jiem ilu Mendi Vella kellha tiddaħħal għal kura fl-Isptar Mater Dei wara infezzjoni li affettwatilha il-pulmun. Missiera jgħid li għandha bżonn mod urġenti trattament illi jiswa 18,000 euro fix-xahar imsejjaħ Trekafta li ġie approvat mill-Unjoni Ewropea f'Awwissu tas-sena li għaddiet, iżda bħalissa mhux disponibbli f'pajjiżna. Missier Mendi jgħidilna li ilu għaddej snin twal minn martirju. Nispera l-lajta tiegħi tisema' wkollu. Qed nitlob xi ħaġa, għaddejt martirju, nispera l-lajta tiegħi tisema' wkollu. Qed nitlob xi ħaġa, għaddejt martirju. Huwa qal li fil-waqt li jifhem li l-ispiża hi waħda għolja, speċjalment waqt li ninsabu għaddejjin minn pandemija, din il-mediċina hija l-unika terapija disponibbli sabiex tgħin lil bintu. Edwin Vella jinsab imweġġa ferm hekk kif jidher li ħadd inkluż il-Gvern mu qed jagħti każ il-karba tiegħu. Għandu jgħidli fiex wasal. Ma rispondinix. U dik li qed joqtolni. Qed joqtolni bil-mod il-mod. Qed joqtolni bil-mod il-mod. Is-cystic fibrosis hija marda ġenetika li taffettwa il-frixa u tattakka wkoll il-pulmun. Dan jista' jwassal għal problemi respiratorji kif ukoll komplikazzjonijiet oħra bħal infezzjonijiet u diabeti.